Il-Partit Nazzjonalista għandu viżjoni ċara għal Gżira Awċija, viżjoni b'diversi proġetti ġodda li se jkattru l-impjiegi sabiex l-Awċin jgħixu ħajja aħjar. Kliem il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta s-sibt filgħaxija kien qed jindirizza rally li sar fil-lokalità tax-Xara Fawdex. Bħallum xar nistgħu niktbu flimkien l-istorja l-ġdida li tixtiequ tgħixu. U allura llum aktar minn qatt qabel Partit Nazzjonalista Maqut qiegħed jiġi qudiemkom u qed jitlobkom il-fiduċja biex flimkien miegħek għal Għawdex, flimkien miegħek għal Malta nibnu flimkien il-futur li inti dejjem xtaqt. Bernard Grech ippreżenta wħud mill-proposti li qed irressa il-Partit Nazzjonalista għal Għawdex u li jinkludu kura speċjalizzata għal kanċer f'Għawdex stess, li jinbena kampus tal-Imkas ġdid f'Għawdex, branch ġdida tal-Malta Enterprise, jitkabbar il-port tal-Imġar, kunsill reġjonali elett mill-Awċin stess u jkun żviluppat ħab ta' edukazzjoni internazzjonali. Ma dawn il-proposti kollha Gvern ġdid Nazzjonalista iwiegħed ukoll li jtemm il-kuntratt ma' Stewart Healthcare. Intemmu il-ftehim illi għaw Fawdex ma' Stewart Healthcare u natu lill-Għawdex imma wkoll il-Malta Fawdex stess sptar ġenerali ta' 400 sodda illi jkun qiegħed taħt il-ħarsien ta' Mali ta' PLC. Huwa fakkar li Gvern Nazzjonalista mill diversi proġetti li llum għadhom qed igawdu minnhom eluf ta' nies. Il-passat ejjew nibqgħu nkunu burin bih. Tallu lil ħadd inessikom il-passat. Bernard Grech sostna li qed jiżdiedu n-nies li jridu jġibu l-bidla f'dan il-pajjiż u dan qed jiġri għax il-Partit Nazzjonalista ħadem u ta' widen u konsulta. Partit li dejjem kien viċin in-nies u sema lil dawk kollha li qed ibatu. Partit li għandu viżjoni ċara għal Malta u Għawdex.